Dear Michelle, you cannot blame the media for doing its job. Dini sentenza mill-editorjal tal-Gazzetta The Malta Independent, editorjal li foka fuq Michelle Muscat, il-mara tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Editorjal li fakkar lil Michelle Muscat li l-medja ma kienx kontra tagħha jew kontra r-raġel tagħha, sempliċement għax hekk iridu jagħmlu, imma kien hemm raġuni. U d-dover tal-medja li tinvestiga u tistaqsi l-mistoqsijiet u żżomm lil politiċi kontabbli għal dak li jagħmlu, inkluż lill-Prim Ministru Joseph Muscat, biex ikun assigurat sa fejn hu possibbli li persuni bħalma hu l-Prim Ministru ma jalqux għajnejhom għal korruzzjoni u skandli bħalma ġara fil-każ ta' Joseph Muscat. L-editorjal ifakkar lil Michelle Muscat li żewġa minflok keċċa lin-nies li qed jgħid li ġie tradut minnhom kien jiddefendihom blama. L-editorjal ta' The Malta Independent fakkar f'dak li qalet Michelle Muscat ftit tal-jimilu fuq l-istazzjon Laburista fejn qalet li tul dawn l-aħħar 6 snin il-medja kienet kontrihom. L-editur jgħid kif il-medja ma setgħetx toqgħod lura milli toħroġ informazzjoni u tistaqsi mistoqsijiet li jistgħu jkunu inkonvenjenti għal Michelle Muscat jew Joseph Muscat biex iwieġbu. Jingħad ukoll li jekk bħala mart il-Prim Ministru tiddeċiedi li toħloq niċċa u tikkrea l-opportunitajiet biex titkellem u tidher, allura se tingħata l-attenzjoni kemm jekk tkun fit-tajjeb u anke fil-ħażin. L-editorjal jintemm billi jgħid li dan kollu mhux it-tort tal-medja imma tagħha, b'referenza għal Michelle Muscat.